Illum jiena fisem il-poplu Malti u Awċi kollu nixtieq inwassal il-viċinanza tagħna, is-simpatija tagħna, il-kompassjoni tagħna magħkom eżiż raba li tliftu lil xi ħadd għall-COVID, imma nafu wkoll li għandna it-tama fil-Mulej Ġesu li żommna maqudin bejnietna u wkoll li tatina faraġġ kbir meta naħsbu fl-eżistana li ħallewna. Dawn l-aħħar xhur mietu ħafna nies. Jiena mhux biss qiegħed nofri din il-Quddiesa għalihom, imma qed nofriha wkoll għal ħutna il-mejtin kollha. Aħna li għadna hawnhekk m'għandniex espressjoni iżjed qawwija ta' mħabba mis-sagrifiċċju tal-Quddiesa li qegħdin nofru.